wasalna għad-disa podcast. Kenna ħafna respons tajjeb minn kulħadd, maħniex nażlu l-kbar jew iż-żgħar biss, però qed induru dawra ftit mal-klabs. Waslu dak li qed jemnu l-klabs kif qed jaħdmu u anke waslu il-mod kif qed jaraw l-logħba tal-futbol f'dan il-kampjonat ġdid ħafna, it-tieni sena tiegħu, però li donnu issa qed jindara l-bidu kien kważi kulħadd kontrih, il-pubbliku speċjalment. Però issa donnu li qiegħed jinġeba. Il-fatt waħda biss nara jien li s-soltu kien ikun l-ewwel erba' mal-aħħar tminja jew anke meta kienu iżjed, donnok tiddejjaq tarhom jilagħbu għax one-sided, forsi fula f'qara jisir xi riżultat, għax jilgħab ħażin kbir normalment. Però dis-sena issa anke li qed insegwihom kollha. Anke s-sena l-oħra segwejt l-aħħar it-top 6 u l-bottom 6. U dis-sena wkoll qed immur nara bil-mod waħda waħda. U llum ma tarax ħaż-Żabbar u l-Belt u Bikir-Kara u Ħamrun. Illum tara tim żgħir jirbaħ l-kbir. Jew jagħti kedda l-kbir anke jitlef u jitlef forsi nuqqas ta' esperjenza ifallu ħafna ċansijiet. U tim bħal da li qed joġobni ħafna, qed jilgħab tajjeb ħafna, però għandu xi ħaġa li qed ifalli l-aħħar tok tal-ballun huma ħaż-Żabbar, is-St. Patrick. U mija għandi llum il-President onorarju, Dr. Kevin Degwara. Kevin, ma nafx uġobtokx il-mod kif da, però ħaż-Żabbar huwa tim ta' diversi players li nieħu gost ukoll ħansemmihomlok. Għandkom 6 players kollha Maltin u ħafna minnhom starters. U rrid insemmihom, ħanibda bihom. Luka Camilleri, Jake Mikallef, Kien Xikluna, Nikka Ġus, Zin jew Zon Lombardi, dawk, 5, dawk starting, batem oħrajn. Min nies qawwija li niftakar żmien, in-nies ta' St. Patrick minn dejjem kienet nies qawwija. Mill-lokalità kbira mens, jien niftakara sa 10 snin ilu kienet l-akbar lokalità f'Malta, l-aktar popolata f'Malta. Illum hemm San Pawl il-Baħar, però bil-barranin ħanejdu hekk li ġew jgħixu hemmhekk għax ħaż-Żabbar kienet l-ikbar. U llum, Kevin, ħaż-Żabbar intom tim li ma nemminx li inti temmen tistgħu taqgħu għalkemm qegħdin s'issemm isfel, però baqa' ħafna. Nsellimlek l-ewwel nett u grazzi tal-istedina tiegħek. L-ewwel punt li qajjimt kien l-ammont ta' Maltin. Iva, nemmnu naturalment fil-prodott Malti, jiġifieri għandna diversi players Maltin żgħażagħ, ġifieri tqis li għandna 4 mal-under 21, għandna 4 players mal-under 21 fost dawk li semmejt, u għandna wieħed Kien Xikluna. Jista' jkun li jaqbżu li. Ekku, li għad mat-tim tal-kbar ukoll, ġifieri għandna nukleo ta' Maltin. Naħseb għandna nukleo tajjeb, naħseb aħna wieħed mill-iktar timijiet, maħniex l-iktar ma wieħed mill-iktar timijiet li tajna spazju lil players Maltin. Ġifieri dak ekku. Il-players mhumiex minn tan-nursery tagħna, ġifieri dawn illum il-players iduru ma' kullum kien, ġifieri ġib players minn kullum kien. Naħseb li huma players importanti, players li qed jgħinuna. Naturalment minna il-barranin u mbagħad li huma l-maġġoranza tal-players ngħidu hekk dbati biex. Bil-fors għandek bżonnhom l-esperjenza, s-saħħa, il-fiżik tagħhom, ġifieri l-mentalità li ġej minn pajjiż iktar jridu jiġġieldu biex jieħdu posthom. Ġo futbol kemm xejn kajman, dik verità tal-futbol Malti għalkemm żied, jien nara żied anke fl-ispit tiegħu il-futbol Malti biex xorta għadu kajman fejn l-Ewropa. Taqbel miegħi jew le? Iva, jiena kont fil-futbol, inti tiftakar fi żmien meta inti kont għadek fil-ġurnaliżmu rġajt dħalt issa, kont mal-imsida u dak iż-żmien konna Premier ukoll. U hemm ħafna tbidlu ħafna affarijiet minn dak iż-żmien law, ġifieri minn 20 sena ilu law. Dak iż-żmien kont qiegħed hemmhekk tbidlu ħafna affarijiet u waħda mill-affarijiet li nbidlu hija bl-influss ta' dal-plejers kollha barranin, il-lik sar ħafna iktar lik fiżiku,
mill-qatt kien. Ġifieri l-forza fiżika, s-saħħa u l-ġiri saru iktar importanti, ġifieri il-logħba saret iktar logħba fiżika u iktar logħba, naħseb anke iktar logħba dinamika wkoll. U waħda mir-raġunijiet għalfejn il-level daqshekk naqas bejn it-timijiet. Inti bdejt billi semmejt il-distak bej ta' quddiem u ta' wara mhux kbir. Għalija raġuni prinċipali hi li meta ddur in-nukleo tal-plejers li huma kważi kollha barranin ta' kull tim, tara li d-differenza bejn dawn il-plejers hija żgħira. Għalhekk it-timijiet huma daqshekk biex inta xulxin. Dak iż-żmien meta kien hemm dik il-qabża daqshekk kbira kien iż-żmien meta kellna tliet barranin, allura l-aqwa Maltin kienu jkunu ġo tlieta erba' timijiet u l-oħrajn ma kienx ikollhom l-istess livell tal-Maltin, allura l-qabża kienet kbira. Illum dad-distakk naqas ħafna era li jekk tibda ddur. Ħanajlek fit-tim tagħna, aħna għandna ftit plejers li għalija huma mill-aqwa fil-pożizzjoni tagħhom. Għandna l-Brian Gambarte, il-kaptin tagħna Arġentin, number 10. Jekk mhux l-aqwa midfielder, wieħed mill-aqwa tliet midfielders fil-kampjonat. Sahinja Jovančić, difensur ċentrali eċċezzjonali. Jiġifieri dik kollit ħafna l-livellu ġabet it-timijiet iktar biex inta xulxin u llum tal-mintara ma tistax tkun taf minn ħajerbaħ. Ikollok minnu favoritu minn mhux għax dik dejjem, però d-differenza hija kbira. Tara minn naxxar jerbħu maslija mbagħad il-logħba ta' wara jitilfu. Propju għalhekk għaliex tant huma viċin ta' xulxin it-timijiet. Fil-fatt qabbilkom ħafna ma kif qed jilagħbu n-naxxar bħala futbol. Minħabba l-fatt, però ħanirek xi ħaġa. Meta kont dak iż-żmien insegwi l-futbol iżjed bħala ġurnalista għal kull logħba, niftakar konna nikkritikaw lil plejers Maltin aħna, il-ġurnalisti dak iż-żmien, ħafna drabi, li tmur tintervistom wara qasaraq ma jkollhom. Qasaraq ma jkollhom wara logħba. Illum le, illum tarhom jintervistawhom fil-half time wara l-logħba. M'hawnhekk irid ngħid proset il-Dorjana Zammit Porter li hija xi waħda tintervista ħafna drabi li tintervista. Tarhom bla nifs, għarqanin xraba, jgħidu dak li jħossu, jgħidu isma' sa fit-tieni ħafna. Hemm differenza, hemm maċċ, għaċċar punti, għaċċar rebħ. Hija xi ħaġa li rajt differenza kbira jien f'10 snin. Ħanajdu hekk naħseb il-professjonalità tat-timijiet kollha iżdiedet ħafna. Ġifieri meta tqis bdejt semmejtlek 10-20 sen ilu. Dak iż-żmien pereżempju ma kienx ikollna physical trainer. Illum kull tim tal-Premier għandu l-physical trainer, probabbilment anke ta' Challenge League kollhom il-physical trainer. Ġifieri l-assistenti għandna ħafna iktar is-setups tal-klabs kollha improvjaw immens. U minn hawn ninża l-kappell il-plejers ukoll li naħseb jiena ħafna plejers is-sagrifiċċju li jagħmlu biex jippruvaw jagħtu l-almu tagħhom huwa kbir. Jiġifieri jiġu kritikati għax jagħmlu l-iżbalji, eċetera, normali. Fil-futbol kulħadd min ma jagħmel iżbalji. Però naħseb is-sagrifiċċju u l-impenn li jagħmlu meta tqis it-training, meta tqis il-ħin kollu li jridu jiddedikaw il-futbol, jitħallsu iva, però l-impenn qiegħed hemmhekk ukoll. Jiġifieri naħseb jiena l-attitudni ta' ħafna plejers saret ħafna iktar professjonali minn qabel. Taħseb li l-influss tal-barranin bidlu l-mentalità tal-Malti, għax tinsiex. Qabel kienu, inti ġej Malti, inti Malti bħali. U aħna l-Maltin għandna manija. Li ndaħlu f'moħħna mela ħażabbar ħajlabu ma' bil-kirkara. U x'ċans għandna. Ċikka biex nirbħu nieħdu punt. Illum le. Illum they are proud, illum le nirbħu, x'għandhom iktar minna. Ħanajlek ma naħsibx li kwistjoni ta' barranin biss. Ma l-mentalità. Barranin jista' jkun imma aktar minn hekk isu is-soċjetà kollha improvja dak li huwa l-edukazzjoni, eċetera. Allura anke tal-klabs, ġifieri l-ewwel tibda mill-kultura tal-klabb. Ġifieri aħna għandna coach barrani, diversi coaches barranin fil-fatt fl-istaff tagħna. Però mhux hekk biss, ġifieri bejn il-Barranin u l-Maltin li ħanajdu hekk daw jimxu ovvjament jitfit. Tara hemm ċertu professjonalità. Allura mbagħad tittieħed kif il-vizzju tajjeb jittieħed u l-vizzju ħażin jittieħed. Jekk ikun hemm min jiskarta, jibda jiskarta kulħadd. Jekk ikun hemm tara l-min dawk li huma l-leaders jagħmlu l-almu kollu tagħhom, ħajkaxxu l-oħrajn magħhom. U naħseb dak li qed jiġri. Però kif taħseb li il-problema tal-futbol Malti hija li m'hemmx full professionals? Għax nasqas il-barranin ma huma full professionals suppost ma jitrenjawx fil-ħodu fl-għaxija.
ħanajdu Mux għednejt għal taħazzab barbi, sa' Le, le. għal kulħadd. il-players tagħna bħal tal-maġġoranza tat-timijiet huma kważi kollha professionals. Ġifieri daw Il-barranin. anke l-Maltin, kważi kollha jagħmlu futbol biss. Ġifieri ftit huma dawk li għandhom Mafruḍ jinżlu training jew. jiddependi mill-iskeda ta' training li jkollhom. Ġifieri dawn mhux kwistjoni biss ta' titrenjax filgħodu, titrenjax darbtej kuljum, ġifieri ħafna timijiet anke barra ma Le, mux jitrenjawx darbtej dejjem, kuljum. naf, jinkelli hija Belġu mux dejjem jitrenjaw. Ekku, jitrenjaw kuljum, darba. kienu fil-Olfaxija. Naħseb jiena l-professjonalità mhijiex dik biss, ġifieri għandna nuqqasijiet iva. Hija kwistjoni ta' mentalità in ġenerali ħanajdu hekk li mhux biss il-players idu jkunu professjonali, ma ikollok iktar dak li huwa support ta' livell professjonali. Per eżempju, tikkritika għalina u għat-timijiet kollha. Aħna jkollna l-fizio magħna, kull training session ikollok il-fizio, però dak biss ikollok, m'għandekx il-medical staff li għandhom it-timijiet ta' barra biex jieħdu ħsieb il-players il-ħin kollu qegħdin magħhom. Aħna ovvjament tabib, immorru it-tabib meta jkollna bżonn, m'għandniex it-tabib li qiegħed magħna biex jara li aħna nagħtuhom l-aqwa kura medika u l-iktar kura fil-ħin ħanajdu hekk iktar milli għax il-kura medika ntwilhom. Imma li ntwilhom fl-iktar ħin qasir possibbli, in-nutritionist. Aħna l-players ma jklux flimkien, waqt li barra minn Malta waħda mill-affarijiet li ħafna klabs jagħmlu naħseb hija tajba hija li l-players jieklu u jitrenjaw flimkien. Aħna il-players jiklu d-dar. M'għandniex il-faċilitajiet u l-finanzi li permettu dak il-level ta' professjonalità. Pa xorta dak li qed issemmi li l-finanzi kibru tal-klabs Maltin, anka taż-żgħar, minn fejn jiġu? Il-finanzi Kemm kibru. jiswilkom kampjonat? Is-sena l-oħra li bqajtu għax intom bdejtu mill-Amateur League, inti. Ekku. Inti bdejt mill-Amateur League. Bqajtila Challenge League u issa wara Night Premier spiċċajt bqajtem. Iva, naħseb aħna minnaħa tagħna aħna s-sena l-oħra kienet l-ewwel season tagħna wara ħafna snin il-bot mill-Premier kellna l-ambitu tagħna 20 sena kontu wilkom ma tkunu Premier. l-ambizzjoni tagħna kienet li nsalvaw. Naturalment is-sena li mmorru aħjar mis-sena l-oħra mhux li nsalvaw biss imma nkunu mal-ewwel sitta. Ġifieri s'issa qegħdin issa t-tmien post u kif jidru affarijiet diffiċli biex aħna f'dar round nkunu mal-ewwel sitta. Però ovvjament dan irdu naraw li nissaħħu f'Jannar biex meta jiġi t-tieni round aħna it-tragward tagħna li nkunu mat-top 6. U ma naħsibx li qegħdin l-bot ħafna bħala kwalità ta' tim. Għandna bżonn forsi xi players mhux kulħadd tipperformja kif qed nippretendu minnhom, però birtok l-emmulaw naħseb jiena nkunu qegħdin hemmhekk. Il-finanzi improvjaw iwa tat-timijiet, però l-istess żdiedu l-ispejjeż. Ġifieri meta tqabbel futbol ma' 10 kif għadna 20 sen ilu, l-ispejjeż mhux irdupjaw ma' ħafna iktar. Ġifieri hekk inti tqis ħan nitkellem fuqna. Aħna għandna il-coaching staff biss, ġifieri għandna l-coach li huwa Taljan full-time professional. Mbagħad għandna żewġ assistenti. Għandna l-physical trainer, għandna l-goalkeepers coach, għandna l-physio. Mbagħad magħhom ikollok diversi nies oħra jgħinu. Ġifieri dak l-ispiża anka biex ikollok it-tim tekniku ġa jolju ħafna. Għandek ħafna barranin fil-technical staff, fil-players. Dawn ifissru mhux biss pagi għoljin għax dawn huma full-timers u pagi tajbin għal Malta, imma wkoll ifissru appartamenti. Ġifieri waħda mill-ikbar spiża li għandu kull klabb fil-Premier hija l-ammont kbir ta' appartamenti li nikru. Ġifieri tikri appartament bl-1500 kull appartament biex tpoġġi plejer jew tnejn. Ħafna klabs anka li ġew hawnhekk. Jgħidulna kważi aħjar insibu l-barranin ikunu single, għax jiġu bil-familja tittikilhom jekk kull wieħed. U jiġu eżempju ngħid li ta' jgħixu f'appartament wieħed għad tifranka xi ħaġa żgħira. Hija waħda mill-ispejjeż hija dik l-accommodation hija l-kirietu mogħlin f'Malta, il-players naturalment iktar huma ta' livell iktar jippretendu li jkollhom kwalità għolja ta' fejn kont joqogħdu. Jiddependi mill-età, ġifieri hekk il-players għadhom żgħar huma komdi jgħixu flimkien, għax forsi m'għandhomx it-tfajla jew m'għandhomx il-mara, allura komdi jgħixu flimkien u għalihom hija kważi avventura. Però ma li tibda timprovja l-kwalità tal-players u inti jibda jkollok players li huma ta' ikbar, normalment ħassibhom iż-żewġin, probabbilment anke bit-tfal żgħar alla tittuħsibhom f'kollox. Fil-kastan aħna għandna diversi players illi ovvjament jgħixu waħedhom il għaliex qegħdin hawn bil-familja tagħhom, mela apart il-player għandu l-mara tiegħu,
il-mara tiegħu pregnant, għandna żewġ players hekk. Tiġi omma l-kunjata. Ngħidok ma jiġux il-kunjati, però huma familja. Mill-inti tittu ħsieb il-familja kollha. Ekku, u int, Kevin, mill-imsida, għaliex ħaġġeġ il-ħazzabbar? Ngħidlek jiena Għemna differenza fil-Malta kullum kien zaħir, ma għemna differenza minna l-oħra. Jien għamilt 5 snin mal-imsida li kienu żmien mill-isbaħ għalija u naħseb mill-isbaħ fl-istorja tal-klab tal-imsida. Bej Ġib terba 2010 pres tal-ġen, fi żmien, l-imsida, barranin. Ekku, 2010-2006. Daniel Walker, dak it-twin, niftakru, ma nafx minn iżjed. Għanun, kanna anka ħafna Maltin, Paolo Fenek, Mela. Mal Borċ, kif nistiedem ftit l-axar wieħed. Semlu minn hawnhekk, U Kevin karatti Sammut, tajbin, Paul Fenek u ma daw ma karatti tajbin ħafna. Rodrik Bajjad, ġveri kanna Rodrik. diversi players tajbin dak iż-żmien, Maltin u Barranin, ġveri kanna Barranin li konna tsekkajnijom. Jiena erġajt ħalt l-wera jisu 16 sena, wara li kont maqtuħ minn ma' klab. Kont involut fil-futbol imma mhux ma' klab, jew mhux ma' klab direttament ħanajdu hekk. X'bħala avukat assistejt diversi clubs fil-Premier kol ma kellhom bżonn kienu jdejjem jiġu għandi. Għażilt ħażabbar għal diversi raġunijiet, meta approċċjawni l-ewwel darba ħassejt tabib Jose Muscat, hawnhekk insellimlu Joe Baldacchino. Ikkontaġawni ħanajdu hekk bl-entużjażmu li kellhom. Bdejt nara il-festa, x'interess enormi tqajjem il-festa. Jiġifieri kemm tista' jkollok dak is-support ħanajdu hekk għax dak li ma l-festa u jiċċelebra huwa l-istess wieħed l-istess persuna li ħajkun qiegħed il-ground jissapporti għat-tim. Naħseb jiena l-potenzjal ġo ħażabbar huwa li jkun wieħed mill-ikbar timijiet ta' Malta. Għalhekk jien mort hemmhekk għax ħassejt li hawnhekk jista' jkun post fejn nagħmel proġett tal-futbol sabiħ u jkollna tim li nkunu kbur. Għandek mertu. Issa tkunx umli, għax tabli le, għax it-tim kollu, għandek mertu ta' idea li inti bniedem li għandek idea, għandek DNA ġo fik li intrebbiħ, inti t-tirbaħ, li ma ċadix billi tiħu siem, imma t-tirbaħ. Ekku. U da tfajtu, inġekċajtu fil-pres u l-mentalità zabbarija? Ħanajdu hekk naħseb li mhux waħdi però jiena għamilt l-almu tiegħi, ġifieri l-ewwel darba li intqajt ma' supporters u kellimthom. Għattilhom jiena ħanwedkom ħaġa waħda. Ħanwedkom li tkunu kburin li nkom żabbarin. Dik kienet l-weda tiegħi. Mhux li ħanerbħu dik u nerbħu l-oħra, li ħajkunu kburin li huma żommu ma' żabbar, li huma ta' St. Patrick's, li jilbsu l-gerd, dal-affarijiet kollha. Ġifieri naħseb jiena ħloqt entużjażmu lejn dan il-klab tal-futbol li kienu isun t-nesa bizmin għax jibda jiġri jisu kien waqa on the side kif jgħidu l-Ingliżi. U naħseb dik waħda mill-iktar affarijiet li nħossni kburi biha li aħna rnexxielna nġibu lura l-entużjażmu u kieku taf l-ammont ta' nies li ġew u anzjani u żgħażagħ u min qed jinvolvi ruħu ġifieri inti tara li aħna għandna ġifieri apart il-kumitat bi 15 persuna aħna għandna supporters club l-istess li huwa verament attiv b'ħafna membri fih. L-ammont ners għandna 300 tifel. L-ammont ta' volontira li għandna huwa kbir. Ġifieri kull ma għandna bżonn aħna nsibu il-volontira m'għandniex daqshekk kwistjoni biex insibu n-nies. Ġifieri in-nies meta jaraw l-entużjażmu, meta jaraw li xi ħadd jipprova jagħmel l-almu tiegħu, jikkonkorru naħseb jiena li magħna hekk għamlu. Ġifieri jiena nħossni kbur, jiena llum inħossni li nżabbari għalkemm jien mhux minn hemm. Jien mill-imsida. Issa ira mir-Rabat, fi aħna minnaħa ċentrali u lejn nord ħanejdu hekk. Però taqbel miegħi jien ħanejda kif inħossha jien. Lin-nies tas-Sawt, taż-Żabbar, dal-postijiet ta' dak in-naħat għandhom xi ħaġa differenti avolja pajjiż żgħir, għandhom iżjed qalb, spiritu, ma nafx, jien narhom tas-Sawt għandhom xi ħaġa differenti minna tan-naħa tan-Nord. Ħanajdu hekk jiena nammirhom. Jiena rajt ħafna nies b'determinazzjoni kbira, ġifieri dik l-ewwel ħaġa li laqtitni. Il-passjoni żgur hija fid-DNA ħanajdu hekk taż-żabbarin ukoll, ġifieri meta inti tas-Sawt meta inti anke tmur il-festa u tara
L-ammont jien iktar li taġibni mhux kemm jiċċelebraw. Rebħu tal-pjazza issa. Mhux kemm jiċċelebraw, għax kemm jiċċelebraw tajba wkoll, imma l-iktar ix-xogħol li jagħmlu volontiera. Aħna għandna żewġ każini tal-banda kbar importanti. L-ammont ta' volontiera li għandhom, l-ammont ta' xogħol li jagħmlu tul is-sena kollha biex jippreparaw għal dak l-avveniment huwa ta' barra minn hawn. Allura hemmhekk is-sens ta' komunità huwa xi ħaġa mill-isbaħ. Inti semmejt San Pawl il-Baħar. Propju jiena mort ħażabbar għaliex huwa bil-maqlub ta' San Pawl il-Baħar, semmejt San Pawl il-Baħar, influss ta' barranin, eċetera. Meta inti tmur ġol pjazza ta' ħażabbar fi aħna l-każin, għatem dik l-atmosfera, dik is-sens ta' komunità li f'ċertu postijiet għaliex il-ħajja tinbidel, il-ħajja maġla, intilfet. Ħażabbar kważi huwa dak il-post tal-Malti fejn inti tħoss dik is-sens ta' komunità u dik is-sens ta' appartenenza huwa kbir. Dan hu xeb li għalli eżatt ġimgħa ilu Omar Borġ. Għax dak l-istess, in-naxxar fil-pjazza jgħixu hemm. Omar kien jilab għalli mal-Mosta li hu naxxari. L-għada għas kien jesaq lejn il-pjazza għax kienu ħossu jekk jirabħu l-Mosta ħajweġġa li sħabu. Tifhem? Dik qed jagħmel xogħlu. Imma ħażabba qisu l-istess. Però hemm xi ħaġa li qed tolqotni f'daw il-podcast. Hemm ċertu ħan nistaqsik minn tixmara inti. Kemm għandek żmien? 48. 48, hemmu. Din il-faxxa ta' età bej 44, 42 sa 48, 50 donnu li spikkat issa fil-futbol, forsi ftit qed kasa, fit-tmexxija tal-futbol Malti. Per esempio, għandek is-CEO tal-MPL, Alana Bera. Inti. Dak u iżgħar, ġifieri. Dak iżgħar. Ma ngħidulux hekk għax Iva, iżgħar, ma jiġi daqshekk ta'. Mela, żgur. Anzi hu jixtieq jiġi daqshekk, ma baqalu. X'jaqdef. Għandek Omar, għandek diversi oħrajn, ġifieri qed narhom, qed nintaqa' magħhom. Jista' jkun del mentalità hija mentalità differenti minn kif kienet qabel. Ma nafx, għandkom mentalità differenti. Għandha l-istess setajiet qishom, l-istess faxxa ta' età. Iva, naħseb li bħala faxxa ta' età għandek raġun ġifieri inti tibda tqis il-presidenti u n-nies li. Veri ma nafx kemm għandu. L-istess ftit ikbar minni. L-ilma, imma hemm qegħdin. Ftit ikbar minni. Qegħdin ta' dik l-età li naħseb jiena għandek żewġ affarijiet huwa naturali li inti dak tkun fl-aqwa tal-karriera tiegħek ngħidu hekk, jiġifieri li xi ħadd tkun temmexxi klabb ta' dik l-età minn dak is-sens hija xi ħaġa naturali. Mill-banda l-oħra, naħseb jien dawn in-nies iva għandhom entużjażmu. U Skużi, naħseb anke Joseph Portelli dak l-ilmajiet. Żgur, naħseb iżgħar minni. Iżgħar minni. Li nara jiena anke fl-MPL u fil-laqat li jkun eċetera, li nara dik il-volja, dik il-xewqa li nagħmlu affarijiet aħjar milli huma u li nbidlu. Ġifieri xi ħaġa li dejjem kienet iddejjaqni, mhux fil-futbol biss, speċjalment fil-futbol. Meta kont iżgħar kulħadd jgħidli għaliex aħna dejjem hekk għamilna. U jien dik qatt ma ċċettajta. Jien li xi ħadd jgħidli għax dejjem hekk għamilna, jien ma toġobnix, jiena tgħidli għalfejn u jekk xi ħaġa għamilniha dejjem b'mod, però llum naħsbu li aħjar nagħmluha bil-maqlub, ejja nbidlu ma nibżawx. Inbidlu ma nibżawx nieħdu d-deċiżjonijiet diffiċli biex nippruvaw nagħmlu l-affarijiet aħjar milli huma. Għax naħseb jien aħna qegħdin hemmhekk kulħadd biex jipprova jagħmel ftit ġid biex meta jitlaq jgħid jiena battu għaw isfel dal-proġett u meta tlaqt jien il-proġett mexa ħafna iktar qudiem. Qed nieħu gost Kevin li l-intervisti li kont nagħmel 15 years ago, 15 sena ilu, kienu b'mod differenti. Kont nitkellem it-tip ta' Viktor Xija, Viktor Zammi, insomma, bella kumpanija, ma jixtieq imur fil-passat għax ma nħobbx nitkellem fuq il-passat, nitkellem fuq il-tissa llum. Imma dak iż-żmien, għax jien għandi Viktor, jien għandi l-Joey, jien għandi l-Peppu, għandu l-flus, u mmexxu. Tlaqna. Segretar ġenerali qiegħed hemmhekk biex jibgħat l-ittri, għax naħseb emails ma kienu jibgħatu dak iż-żmien iktar ittri. U imma llum differenti, llum kollha businessmen amministrativi, ġifieri tamministraw il-business. Tista' tkun senjur, daqs tikbar senjur, però bil-business tiegħek, mhux jiena x'għandi kumpanija kbira, le, il-business kbirtu bil-business. Ħafna minnu sar hekk il-futbol
U fil-fatt dik li tinsaqsikaw li l-lum l-MPL taħseb li b'da tip ta' business people, you are all business people, qed timxi l-MPL b'mod favorevoli għall-logħba tal-futbol? Ngħidu hekk nibdew minn hawn dawk in-nies li semmejt nies li għamlu ħafna ġid, Ħafna. għamlu ħafna ġid u naħseb anselmu l għax kieku ma kienx huma l-futbol ovvjament kien jereq. Ġifieri dawk għamlu ħafna ġid. Li ġara il-futbol bħal ħafna affarijiet fil-ħajja fil-fatt il-futbol ma jiexġo vakum waħdu għalih waħdu, bħal kollox ikkomplika ruħu mela l-amministrazzjoni, il-medja u x'inhu żdied ħafna. Allura x-xogħol minn dak iż-żmien sal-lum żdied ħafna wkoll. Allura jekk ma jkollokx organizzazzjoni kbira bħal kumpanija, ma jnexxilekx tmexxi l-klabb. Jiġifieri mhux biss kemm tpoġġi l-flus, imma għandek bżonn tant għandek amministrazzjoni, xogħol ta' amministrazzjoni x'isir. Illi bil-forsi tkun organizzat u tkun qed jitmexxa bħala kumpanija. Jiġifieri l-bqija għandek garanzija ta' falliment. Jekk ma tagħmilx hekk u tibqa' bil-mentalità li kellna qabel, dak iż-żmien kienet tgħaddi, imma llum ma tistax. Għaliex kollox ġie ħafna iktar komplikat u ħafna iktar xogħol. Tibda mill-liċenzjar, it-tieni tmur fuq dak li huwa social media, dak li huwa sponsorship, dak li huwa l-aspett tekniku. Da xogħol żdied enormement ġifieri. Naħseb jiena l-MPL qed tagħmel xogħol għaqli ħafna, xogħol siewi ħafna. Ġifieri nintaqgħu ta' spiss, nerġgħu nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla fejn niddiskutu. Ġieli ma taqblux? Kemm il-darba ma naqblux. Però mhux ma naqblux, skużi. Mela ntaqbel dejjem. Naħseb Alan huwa CEO, ġifieri essaċ Alan huwa involut dak li huwa t-tmexxija. F'dak li huma deċiżjonijiet li għandhom x'jaqsmu ma' policy. Alan iħobb jisma', Uħobb jisma' u naħseb il-kontribut tiegħu huwa siewi immens. Jiġifieri Alan Pożittiv. huwa pożittiv, huwa dwe u jiena li ngħidlu u nfaħru huwa bniedem illi ma jaqtax qalbu minn problema. Meta hemm problema u ħajsiblek soluzzjoni. Alla huwa bniedem ta' soluzzjonijiet dik li ngħidlu. Mill-ewwel waqqani bum. Mal-ewwel isib. Żewġ kelmiet, bum. Imma going back nerġgħu mmorru għal dak li huwa l-MPL, ma naqblux, però fuq in ġenerali il-viżjoni fejn għandu jmur l-futbol Malti. Ħanajdu hekk naqblu fuq ħafna affarijiet u ma mhumiex ħafna affarijiet li ma naqblux fuqhom, hemmx ma naqblux, però l-maġġoranza tal-affarijiet aħna nafu fejn għandu bżonn imur il-futbol u hemmhekk nkunu nafu. Fejn ma taqbilx? Għamun negattiv. Għax inti t-tem ma naqblux. Hemm affarijiet li ma naqblux, u le, m'għandix eżempju partikolari f'moħħi, ġifieri meta aħna nqajmu diskussjonijiet, nippruvaw dejjem insibu jekk jista' jkun ikun hemm konsensus, jekk le ikun hemm vot. Però dejjem nippruvaw mmorru għal dak li hu konsensus. Ġifieri f'dawn l-aħħar żmien ħafna mid-deċiżjonijiet li ħadna, ħansemmik anke deċiżjonijiet sempliċi. Ġifieri ftit ilu l-Ħamrun talbuna talbu lil sħabhom tal-MPL li nċalqu match day għaliex huma kellhom il-logħba tal-Ewropa. Hemmhekk naturalment ħafna mill-klabs bilna li għandna nippruvaw naġġevolawhom u ntuhom dak li huwa vantaġġ għall-logħbiet Ewropej għax fl-aħħar mill-aħħar kollha timijiet huma timmaċċi. Tista' ta' dejjem imma. Għax huma għalhekk jilagħbu l-ħamis ditbati. Dik qed nagħti eżempju ta' naf imma x'qed jiktbulna fuqha, qed jiktbulna. Għax il-biċċa hija li diffiċli biex tagħmilha, diffiċli. Huma fl-Ewropa jilagħbu l-ħamis, tajjeb? Imbagħad f'Malta jilagħbu l-ħadd normalment, tajjeb? Vera jbatu, però mhux huma biss in-nota Inter fl-Italja. Fil-liġi ħajrtu it-tazzi kollha, fl-aħħar tant tajjew il-plejers tagħhom, tant spiċċaw bla. Ma naħsibx li minnaħa tal-Ħamrun igergru mis-suċċess għax inti dan huwa frott li huma jilagħbu fl-Ewropa u fil-lig. Imma jgħajjew. Ma insomma, il-plejers jgħajjew, però dak huwa jiena nżomm mal-Liverpool. Iridu nixtieq narhom jilagħbu darbtejn fil-ġimgħa għax Champions League u jilagħbu fil-lig. Meta ma kinux Champions League. Rebħu meta kienu Champions League, imma l-aħħar darba għax huma ma kinux fil-Champions League, għandhom ma batewx. Però naħseb hija esperjenza ġdida għalina li aħna jkollna tim fil-gruppi. U esperjenza pożittiva għal-Ħamrun u nixtieq li fil-futur qarib ikun hemm timijiet oħra li jkunu fil-gruppi u naħseb jiena taw wirja l-għamlu għal-Ħamrun jista' jagħmluha ħadd ieħor ukoll. Ġifieri naħseb jiena kien ħaġa pożittiva ħafna għall-futbol Malti. Il-flus minn fejn jġibuhom?
tal-klab. Minn butek? Naħseb. ħanajdu hekk li jkun Ħaġa hemm forsi, ma nafx. li jkun hemm diversi Sponsors. sources ta' revenue għal clubs, jiddependi kulħadd m'għandu l-faċilitajiet tiegħu, tuħu minn hemmhekk, tuħu Ma minn l-lum għadhom Solidarity Funds. bit-tombla? Ma naħsibx. Mu le, ma Premier naħsibx. qed ngħid. Naħseb jiena tantu magbar il-flus, li da mhux kwistjoni ta' tombla. Dak qed ngħid. Ġifieri tombla ma nasibx li tħallas ħafna spejjeż biha. Jiddependi mill-clubs, jiddependi mill-intortu mill-UEFA, jiddependi mill-intortu ta' sponsors li ħafna drabi għax temek jibqa' huma nies viċin tal-klabb jew għax għandhom l-ħabba li l-klabb, ġifieri dawk mingħajrhom Kemm taħseb se jisfilkom dal-kampjonat? ħafna mijiet tal-uf jiswinna. Kemm bevetu ju? Sambat. Ej wara tissa l-oħra kemm swilkom? Naħseb jien kampjonat bħal da. Ara, ħantik ideja Għabess naħseb jiena il-miljun? average le, però ma jkunx il-bot, ġifieri naħseb dak huwa li tkun 800,000, 700,000 naħseb huwa average għal klabb tal-Premier, ġifieri jkollok met jonfoq inqas u jkollok met jonfoq iktar. Issa jekk kun top 6, 99% jesaq il-miljun mbagħad. Għandi nifhem għax jikber mbagħad. Jiddependi. Tiġi Ara, fiżja players jiena forsi. ma nafx jonfoq il-klabb Fjannar. l-oħra, però meta inti tara kif mar il-kampjon tas-sena l-oħra, ma naħsibx li l-pożizzjonijiet jirriflettu eżattament kemm nafaq kull klabb. Jiġifieri jkollok klabb li jonfoq tajjeb u jmur aħjar minn dak li forsi kienet jantiċipa. Ikollok klabb li jonfoq iktar u ma jnexxilux iġib riżultati, jiġifieri kemm tonfoq jaffettwak fil-ground to an extent. Jiġifieri għandek fatturi oħra li jaffettwaw. Ġifieri nitkellem fuqna. Jiġifieri aħna għandna diversi players imħallsin b'ċertu pagi li forsi mhux qed jagħtu daqs kemm qed nippretendu. Ikollok meta tħallas inqas u jibda jtik iktar. Dak kull futbol, jiġifieri Kollox, ta' mhux oh, fil-futbol. mhux hekk, jiġifieri kif Taf il-business? jirnexxielek dal-grupp taqdu, naħseb jiena hija hemmhekk hija l-formula li inti jirnexxielek kollu grupp maqut mal-coach, mal-istaff u li jiġġieldu ħanajdu hekk għal kull ballun. Malli ma jibdix ikollok dik riżultat. Ġiri tlifta ma xi players, hekk dak il-ħin titlet tgħidu tirrabja miegħu għal xi ħaġa. Ħanajdlek. Mhux se nsaqsek min imma ġiri. Le, li nkun arrabjat għat-team u għal-diversi players, żgur. Per esempio tgħidlu ma tajtx is-sem l-kapaċitati iżjed. Ħanajdlek. Kellimhom hekk Inkellimhom. one on one. Mux iktar minn one-on-one, jien ma tantx inħobb inkellem il-players one-on-one, jien għamdol inkellem il-players f'daqqa. Ġifieri tipikament inkellimhom mod kollettiv. Ma nintaqax ħafna, nkellimhom ħafna, nkellimhom biss meta naħseb li jkun verament hemm bżonn. Ma tagħti daqqa tajn il-min titwassal il-messaġġ. Iwa, imma naħseb jiena bħala klabb, mhux jiena, nut li ngħid jiena, bħala klabb, naħseb il-klabb importanti li jkun straight and plain mal-players. Il-players idu jkunu jafu fejn qed il-klabb. Meta plejer jiżbalja jew ma jagħtix l-almu tiegħu, għandu jkun jaf eżattament x'qed jaħseb il-klabb. Jiġifieri dik iva, dak il-messaġġ għandu jasal lill-players, meta l-players mhux qed jagħmlu l-almu tagħhom jew nkella qed jiżvugaw ħafna enerġija għal xejn, x'jiġifieri, ġifieri jiżvugaw enerġija, jgergru, jikkomplejnjaw għax dik hekk flok ma jikkonċentraw biex huma jagħtu l-100% tagħhom. Naħseb jiena l-klabb biex ikun dixxiplinat u juri s-serjetà. Jekk plejer jiżbalja, anke f'każijiet ta' dixxiplina, għandu jkun sod u juri lil plejers fejn qegħdin. Bl-istess mod però malli jkunu tajbin u malli jagħtu l-almu tagħhom ifaħħarhom. Jiġifieri naħseb jiena dak il-bilanċ li l-klabb ikun trasparenti mal-plejers huwa essenzjali. U aħna nippruvaw nagħmlu hekk, nippruvaw li aħna l-plejers tagħna jafu dejjem fejn qegħdin magħna, fit-tajb u fil-ħażin, m'hemmx jaħsbu hekk imma tajtiet jaħsbu le, il-plejer tkun jaf eżatt fejn qegħdin magħna. Jekk aħna mhux kuntenti bil-plejer, il-plejer għandu jkun jaf. Jekk f'nofsinhar jagħlaq l-ewwel parti tal-kampjonat u hemmhekk jintażel top 6 u l-bottom 6. Għandkom f'moħħkom bdejtu diġà bħala kumitat bħala klabb tiddiskutu isma' għan nofsinhar bli rajtu sissa hemm bżonn inbidlu, hemm bżonn inġibu iżjed, inkabru l-iskwadra. Jekk ikun top 6 jew bottom 6 l-istess, jew top 6 tażlu ċertu plejers oħra u bottom 6 ħanajdu hekk, aħna naħseb jiena bħala klabb jirrifletti l-karazzu tiegħi ma tantx aħna nies li niddejqu nieħdu deċiżjonijiet. Ġifieri kwalunkwe deċiżjonijiet ibsin jew rotop nieħduhom f'waqthom. F'dal mument aħna dejjem tkun qed tanalizza t-tim, aħna das-sajf ġibna 20 plejer ġdid.
ġifieri għandna skwadra twila, ġibna 20 plejer u ħafna, ġifieri tirittihom ċans joqogħdu. Però tkun qed tanalizza u tkun qed tiżen ħanajdu hekk kuljum. Ġifieri mbagħad tieħu deċiżjonijiet meta jiġi f'waqthom. Mhuwiex il-ħin li tieħu deċiżjonijiet għaliex is-suq jiftaħ f'Jannar mela għadna f'Ottubru u fil-bidu ta' Ottubru mhux se tiddeċidi llum. Imma tibdew titkellmu ftit. U Naturalment. tistudjaw plejers oħra u Żgur 100% u żgur tibda tajt hawnhekk dan pretendejt iktar u dan qed titini tajjeb. Mela fejn pretendejt iktar tibda tara biex l-ewwel tistimula dak il-plejer biex jagħti dak li qed tippretendi minnu. dak li qed jitħallas tiegħu. Dak li tħallas tiegħu. Jekk dan ma jagħtikx dak li tippretendi minnu, l-għażla hija sempliċi, mhux tneħħih il-plejer trid tuġġib ieħor. Ġifieri naħseb jiena mhux aħna ma kulħadd hekk jagħmelu. Ħanieqfu naqra, mhux għar-reklami, m'għandniex reklami, però mill-ġimgħa l-oħra bdejna bla kantunieri mal-Bużu, għax għandi ġiet insaqsik. Mela, l-ewwel ħaġa rrid ngħid thank you lil Matthew Paris li sam kelmtu u tani l-attendenzi eżatti li kien hemm. Mal-Olanda kien hemm 9,821. Complimentary, għax insaqsejtu u kemm hemm xejn. Kien hemm 23%, jiġifieri 2,258 mogħtija b'xejn. Daw ingħataw lill-Premier League l-MPL li normalment jieħdu 33%, il-Challenge League li jieħdu 28% u l-leagues l-oħra li jieħdu 17%. Barra il-politiċi, parlamentari u sponsors, ġifieri da ikun hemm dejjem dan, normal, it's very, very normal. Allura kienu 7,500 li ħarsu. Ħafna? Le, ma ngħidx. Ħanejdlek għaliex. Għaliex imbagħad kontra l-Bosnia tajjeb kien hemm ingħataw nbiju biljetti 1867 għas-2000 u komplimenti kien hemm 30%. Jiġifieri, u din iddejjaqni, ħafna qrid għax l-MFA ħollit il-prezzijiet. Però kontra l-Bosnia għas il-komplimenti kollha li marru mal-Olanda li ġejjin mill-klabs mares u jaraw jissapportjaw lil Maltin. Mela aħna mhux vera biex nissapportjaw il-Maltin jridu komplimenti, mhux vera rridu prezzijiet irħas biex nissapportjaw il-Maltin, imma biex naraw l-Olanda. Għax mal-Bosnia kien irħis il-prezz, però ma m'għonniex. Toqgħodx tgħidli għax l-MFA il-tim nazzjonali Malti. Mornem biex ħarġajna u għajna ċajt bil-ħaq. Il-coach Taljan li ġibna, tal-coach kbir tal-Bologna, tajjeb minn Bologna, dan issa qabel kien Kozanovic. Kien għala 3 sittiet wara xulxin, konna qlajn jiru Mr. Six u kulħadd jgħidu sadlum marru bħala Mr. Six. Issa dan huwa Mr. Poker, għax erbati jieħu. Sissa, nisper ma jibqax, iwaqqafu maw, jibda jitlef il-poker. Pero sissa jien nista' ngħid hija din li mal-Bosnia fis-27 ta' Jannar 1999 Malta rebħet l-Bosnia, għaw Malta, skorjaw David Karabot u hija Carmel Busuttil. L-Iżlanda aħna rbaħnilhom 3 darbiet. Konna, u darba dro. U l-lum nafu fej waslu, ġew dro ma' Franza daw, mux friendly mal-Bosnia naqraw erbaħum. Ġifiri, jien li dejjaqni jirrit ngħid l ħaġa proset tal-programm sabiħ li kellu l-argument fuq il-1. Tajjeb, kien hemm intervista li minalija mela Christian Muscat lill-President Bjorn Vassallo li għal kelma għal li ma ħaxgos bit-telfa tal-Olanda għal fimni tistenni għaxtin kbir, li ma jistenna qatt għax il-baħna kultant waħdiet ta' teams kbar, fi ma jdux naraw li aħna kapaċi nirbħu teams kbar. Però għal imma mal-Bosnia id-dispjaċut. Kien hemm ta' ftit minuti li konna tajbin, daqshom, xejn mela logħba futbol ftit minuti. Logħba futbol inti tiġġib coach, titrenja l-players, tittoħloq ambjent li tilab sija u nofs plus. Mela, ejja ma għonna tajjeb ta' 50 minuti, ma ndaqux nies. U dal-bniedem jażel instaqsi bissa, jażel coaches għal Malta, ma nafx, għax darba smajteki, ma minix ċert, ma nafx.
Il-Faroe Islands. Ftit ta' stinilu tkeċċa Pietro Gedin minn coach nazzjonali Malti għax tilef wieħed xejn kontra l-Faroe Islands. Kozanovic, wara li kien tilef wieħed xejn kontra l-Faroe Islands, għażġirej Malta baqa' serje Jugoslavja dak iż-żmien. Ara min kienu l-Faroe Islands dan hemm jgħixu hemmhekk 55,000. Żewġ villaġġi Maltin. Jekk tmur il-Faroe Islands jimmod tara iżjed naċ minn nies. Faroe Islands, però daw ilhom 35 biss, 35 sena fil-UEFA u daw rebħu l-aħħar 5 partiti. L-aħħar 2 4 b'xejn kontra l-Maċedonja u 2-1 kontra Repubblika Ċeka. Dawn għamlu progress. Aħna konna nirbħu l-Bosnia issa qed naqraw 4. Konna tlifna wieħed b'xejn mal-Olanda, penalti issa qed naqraw 8 away u 4 home, konna naqrajnihom 8 away ukoll. Però dawk is-snin kollha dar progress li għamilna jiddispeċini. Irridu risposti ħafna ħja u risposti fil-ground. Tajjeb, l-Iżlanda x'inhu ma jagħmlu? L-Iżlanda 335,000. Illum Malta u 700,000 bil-barranim kollox. Taf kemm hemm jilagħbu futbol l-Iżlanda għamilt naqra find out 33,000 jilagħbu l-futbol. 23,000 minnhom affiljati mal-clubs. Hemm 100 full-time li huma professionals fl-Iżlanda stess. Fil-2016 kwarti finali fi Franza u fl-2018 kienu fil-World Cup fil-finali fil-Russja. L-infrastruttura galor. Però għandna grounds, kulħadd forsi jista' jkun aħjar. Iżda ma tiswa xejn mingħajr coaches u players mentalità professjonali. Hawnhekk kitib li wieħed Walter li jgħix l-Iżlanda li huwa Malti mir-Raħa Ġdid, però dan huwa supporter kbir tal-Iżlanda, imur dejjem il-lob. Minn meta jkunu tfal hemmhekk iġaluhom li l-Iżlanda il-futbol huwa reliġjon. Iridu jmorru jaraw it-tim nazzjonali dejjem kollha flimkien iħossu il-logħba. U hekk iridu mmorru aħna u mhux għax labna mal-Italja mmorru għax nilabu mal-Bosnia ma mmorrux. Ejja mhux biss singergru għax l-MFA mhix tagħmel biżżejjed, l-MFA bħala coaches hawnhekk m'għandniex singergru għax illum hawn ħafna kwalifikati, daqs kemm għandhom l-Iżlanda għandna kwalifikati hawn coaches, imma l-mentalità tal-plejers li jitqatlu u tan-nies li jmorru jista'ħnu lill-plejers Maltin, ituhom il-passjoni, il-kuraġġ biex nissiltu mhux bil-fost it-tirbaħ, tajjeb, imma bżonn nibdew nġibu riżultati. Din hija kif naħsibha jiena, bla kantunieri. Kevin, isni l-papa kont. Għad ħafna affarijiet biex nirrispondi kollox. Le. Imma taqbel li hawn xi ħaġa ħażina. Ħanajdu hekk li għandna bżonn nimprovjaw hija bla dubju ta' xejn. Ġifieri kif qal il-President tal-MFA, Sur Vassallo, naturalment li titlef mal-Olanda nkunu fair, mhux qed nippretendu li aħna diffiċli ħafna biex Malta xi darba nambixxu li nkunu tajbin bħall-Olandiżi, dawn l-Olandiżi mill-aqwa li fid-dinja. Però l-Bosnija huwa tim li għandna nkunu qegħdin qed nilagħbuhom speċjalment tit-target li inti tmur hemmhekk l-almu tiegħek għandu jkun li ġib 3 punti. Sfortunatament 3 punti ma ġewx. Jiena l-logħba rajta, ħanajdu hekk, il-mument li fitina ħaf meta skurjajna jisu bdejt nħoss li l-go ġej, jisu kellna chances. Kellna chances li aħna niskurjaw. Ma l-logħba mhux kwarta. Iva, ekku, ġifieri ir-riżultat kien diżappuntanti ħafna u naħseb jiena bħala futbol Malti hemm ħafna x'isir. Ġifieri inti semmejt il-mentalità u l-mentalità ma tibdiex biss fis-senior football imma tibda mill-iktar livell baxx għax inti it-tfal ittellaħħom biex adapta jilbgħu man-nazzjonal minn żgħir. Il-mentalità rebbieħa u l-mentalità ta' sagrifiċċju tkun tridu ndaħluha ġo żgħażagħ tagħna meta huma għadhom żgħar għax imbagħad tibqa' magħhom. Ma tistax meta tkun tard, issa ħanajdu hekk. Tara anke ħafna żgħażagħ Maltin imorru jilagħbu barra, xi ħaġa li llum hija komuni jew xi sabiħa, però għal xi raġuni ma jiddejqu u jiġu lura Malta, jew għax ma jagħmluhiex. Imma dik ukoll naħseb aħna bħala poplu ġejna ftit infisset. Jiġifieri nara li għandna żgħażagħ li għandhom bżonn ninkoraġġuhom iwa
Però huma min-naħa tagħhom ukoll għandhom bżonn juru li huma verament determinati biex jaslu. U jekk ma jagħmlux sagrifiċċju kbir ma tasax fil-futbol. X'jekk inti tisma' l-istejjer Zek Muscat. Plejer illi għamel karriera mill-isbaħ barra minn Malta. Dan niftakru li Zek Muscat, plejer tan-Nazzjonal, lab fl-ogħla diviżjoni tal-Portugal. Naħseb jiena unur kbir għalina tinsemmi lilu xwed minn dawk li tilab bħalissa. Issa, minna ħatijaw da, meta telaq barra minn Malta, ħabib tiegħi jitkellem miegħi. Għadda minn sagrifiċċji kbar, għamel sforz u sagrifiċċju kbir fil-bidu, ġifieri ma telaqx minn Malta biex imur jilab fl-diviżjoni tal-Portugal. Diġà. Anka l-istil ta' ħajja, Malta toħroġ naqra. Anka tieħu ilma ma' sħabek, imma toħroġ tilta' hemmhekk ma toħroġ. Magħluq waħdek. Ħuk l-istess, ġifieri meta telaq minn Malta ma marx jilab mal-Genk mal-ewwel, kien mal-Verbania ma timisa. Min jaf kemm niftakar. Min jaf kemm għadda minn sagrifiċċji sakemm ma rnexxielu jilħaq l-apiċe tiegħu meta kien il-captain. Pereżempju l-bieraħ mhux il-bieraħ, qed nara fuq l-argument ukoll, kien vera interessanti l-argument, kien hemm Andrea Ġus. U Andrea Ġus qal żewġ kelmiet. Plejer li labbarra u għamel ħafna sagrifiċċji. Sabiħ, qal li tilab bil-barranin bħal Xwaref, bħal Tewma, bħal Cardona, daw kollew il-livell tal-barranin. Ġejjin imma mir-razza dan għandek l-Italja, hemm oħrajnek, hemm l-Arġentin x'ismu għaw l-iskorja bħalissa. Insomma li falla l-penalti. Imma però għal mbagħad hemm players li għamlu 5 snin jgħixu Malta u ġibnihom Maltin, tanjhom iċ-ċittadinanza. Dawk il-livell tagħhom u inqas minn diversi players Maltin li għandna ma jilabux. Mela allura bħal dawk id-dispeċini nażel mill-Maltin mhux għax ġej minn barra u għamel 5 snin Malta, għax dar qed jilgħab f'kampjonat Malti li mhux qawwi bħal ta' Tewma, mhux qawwi bħal ta' Xwaref u ta' Cardona, dik id-differenza. Ħanajdu hekk, ħanajlek l-opinjoni tiegħi. Iġvierna naħseb, qed naqbel illi meta l-assoċjazzjoni tmur barra minn Malta, tfittex dawk il-plejers ta' discendenza Maltija, daw hekk għamlu, dawn huma ta' discendenza Maltija, ġifier għandhom dritt tal-passaport għaliex għandhom in-nannu tagħhom mill-Bużnannu, whoever li huwa Malti. Naħseb dik xi ħaġa tajba li jagħmilha kull nazzjon. Jiġifieri jekk inti tara l-Ingilterra u l-Ġermanja jiġġieldu kollha l-plejers, għax plejer ikollu nofsu jiġġieldu għadik naqbel. Id-dejjek għaw ħafna jgħidru mad-dinja, la tagħmel bħalhom. Però naħseb jien meta aħna timmorru barra minn Malta nfittxu dawn il-plejers, għandna nġibu u anke dawk li se jkunu qegħdin Malta, plejers li assolutament jollunna l-livell. X'in naqbel ma' Andrej li meta inti qed titkellem bħal perfett kien bħal Teddy Tewma, mhux ovvja li dak għandek iġibu għax ikollok il-livell. Issa mhux il-plejers kollha huma ta' dawk il-livell, dawk il-plejers li huma bħal dawk li għandna hawnhekk, le ma nġibhomx. Ekku, u nagħtu ċans il-plejers Maltin. U jien qed ngħidilek di għax intom hekk qed tagħmlu. Tagħtu ċans għandek il-barranin. Kieku tilab bil-Maltin biss ma tasarx. Kieku ġaqeb bottom 6. Tajjeb? Mhux għax il-Maltin, imma hemm differenza. Imma għandek plejer qed jilab ġo kampjonat barrani, il-logħba b'saħħitha u inti tara bejn l-Ingilterra u l-Italja id-differenza fil-fiżik u fl-ispirtu tal-logħba. Mhux istess spess imorru l-Ingilterra imorru jilagħbu l-Italja, mhux istess coaches ikunu l-Ingilterra l-Italja. Imma il-mentalità hekk ġol is-Serje A mod tajjeb u ġol l-Ingilterra l-Premier huwa hekk. Waħda għandna bżonn nagħmlu. Ġifieri fil-qasir, fi żmien qasir, kemm jista' jkun plejers Maltin jilagħbu barra f'livell, mhux barra minn Malta f'livell baxx, barra minn Malta f'livell l-ogħla, kemm jista' jkun għandna nħeġġuhom għaliex min qed jilgħab f'livell l-ogħla ħajjiġi man-nazzjonal u ħajati ħafna. Mbagħad għandna wkoll naraw li anke fil-Premier l-ogħla division, l-ogħla livell tal-futbol Malti, kemm jista' jkun nagħtu ċans plejers żgħażagħ. Jiġifieri ċertu timijiet bħalna u bħal Belt, pereżempju qed narhom għandhom 2, 3, 4 plejers żgħażagħ li huma verament promising u qed ituhom iċ-ċans. Però mhux kulħadd qed jagħmel hekk. Naħseb jien għandna nemmnu fil-prodott Malti. Kif qatt inti mhux qed nippretendi li xi ħadd ħajkollu 8 u 10 Maltin. Għax ma jistax ikun. Dak il-challenge li kameċer li. Ekku li inti temmen dawk iż-żgħażagħ li taħseb li dawn jistgħu jimpruvi, aħna għandna Jake McAuliffe, pereżempju, għandna ti eżempju bih. Huwa l-captain tal-Under 21. Jake McAuliffe ilu sentej li dan jilab mal-ewwel 11. Ġifier dan jilab huwa plejer stabbli tal-Premier llum wara sentej tilab
tilab Premier, tilab kull Mażmum. logħba, naturalment jiġi plejer stabbilit. L-istess għamilna u jiena nħeġġeġ it-timijiet kif għamilna fuq Zin Leonardi. Zejan kienet jilab mal-Pietà, mela dan kien Għettek Lombardi. Leonardi, viċin. Mela il-kas ta' da huwa kas interessanti, da kien plejer. Dejjem kien ma' timijiet nazzjonali, san under 21 kien captain fil-fatt under 21. Kienet jilab Challenge League. Aħna segwejna Challenge League u bdejna nsegwu l-iktar players promettenti li kien hemm hemmhekk. U dak kien wieħed mill-iktar players li aħna ħsibna li jista' jagħmel il-qabża. Naħseb jien hemmhekk ukoll il-qabża Maltin għandna bżonn tal-premja għandna bżonn nemnu f'dawn il-players li promettu fil-Challenge League u nagħtuhom iċ-ċans fil-premja. L-istess għamlu l-belt għandhom plejer kun jomu Melillo, naħseb plejer ħajkun interessanti immens. Ġifieri aħna il-klab tal-premja ninżlu fil-Challenge League u nsibu l-aqwa talent li hemmhekk kun nagħtuh ċans, naħseb għandu jkun parti wkoll mill-istrateġija. Il-Belt u l-Ħamrun barra li huma tajbin, però ħan nitkellmu fuq il-Belt. Il-Belt huwa tim li għandhom 12 plejer huwa s-supporters tagħhom hemm passjoni kbira. U naħseb jien qatt ma kont plejer li kif tilbes il-flok tal-Belt u tara dawk in-nies naħseb li tiġi aħjar. Però qed jagħmlu li l-ħin li sarilna l-ħin l-aħħar waħed fil-qasir. Il-futbol Maltin ġenerali fi żmien 5 snin oħra fejn taraħ. Domanda diffiċli fil-qasir, ħankun sintetiku. Naħseb jiena qed isir ħafna kambjament pożittiv, ġifieri f'dak li huwa kampjonat, naħseb huwa kampjonat interessanti ħafna u qed isir ħafna żviluppi f'dak li huma sponsorship, f'dak li huma t-teknoloġija, f'dak li huma il-livell organizzattiv in ġenerali qed nollu l-livell, naħseb qed nimpruvjaw. Mill-banda l-oħra baqa' ħafna xi jsir. Ġifieri naħseb jiena għandna nieħdu pjaċir bit-tajjeb li għamilna, però aktar minn hekk għandna bżonn ikollna miri ċara ta' ferdu naslu u naraw li aħna naħdmu bla waqfin biex nollu l-livell tal-futbol. Il-futbol mhuwiex biss tal-clubs, mhux biss tal-players, imma l-futbol huwa ta' kulħadd, tas-supporter, tad-dirigent, tal-player, tal-ġenituri, ta' kulħadd. Thank you ħafna Kevin, vera ħadd gost nitkellem miegħek qatt ma intervistajtek fajti meta kont fl-aqwa tiegħi hemmhekk jiena int ma kontx hemmhekk nista' nintervistak. U niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla podcast ieħor u ibatunna il-kummenti tagħkom u aħna iwixbuhom fil-podcast li jmiss. Grazzi u ciao.